trasparenza. Ministru, peress li inti der inkwetat ħafna fuq dil-ħaġa u inti Ministru tal-Gvern Laburista, inkwetat fuq il-kollega tiegħek Konrad Mizzi li prova jiftaħ darbtejn kont f'ġurisdizzjoni li m'għandix taqsam miegħu? Tinkwetak dil-ħaġa lilek? Il-Ministru Mizzi kien iddikjara illi għandu trust f'din il-ġurisdizzjoni. Li ħareġ fil-Panama Papers jikkonferma il-Panama Papers dak li qal Dr. Mizzi throughout. X'ma niddevjawx minn dak li ġi żvelat, jiġifieri li Konrad Mizzi prova jiftaħ kont bankarju mhux kumpanija fil-Panama, kont bankarju ġewwa Dubai, prova jagħmilha din. Il-Panama Papers juru hekk. Inti għalfejn taħseb li Konrad Mizzi prova jiftaħ kont bankarju ġewwa Dubai għaliex ma wġibtniex laqas il-bieraħ għal din il-mistoqsija. Tajt it-tweġiba x'inhi? It-tweġiba hija li meta inti bħal meta jkollok bżonn parir ta' perit. Inti tmur il-perit tiegħek u l-perit tiegħek itik diversi options u jgħidlek fejn għandek tmur. U anke f'dan il-każ huwa kellu huwa xtaq jimmaniġġja l-assi privati tiegħu marant il-konsulent finanzjarju tiegħu. Il-Fleġġu Londra ġifieri? Il-Fleġġu Londra għandu proprjetà oħra Malta. Differenza ta' Dottor Mizzi komparata man nies l-oħra li semmew huma tnejn, number one li huwa ma ħeba xejn. Mhux eba li prova jiftaħ kont bankarju f'Dubai. Mela, fit-24 ta' February ħarġet storja fuq The Malta Today dwar li għandu trust. Filgħaxija il-Ministru Mizzi biddel il-verżjoni għaliex inqabad li għandu kumpanija segreta. Minn dakinhar hawnhekk qatt ma ddikjara li prova jiftaħ kont bankarju. Ministru, sirna nafuh il-bieraħ u għadek mhux qed tgħidilna jekk naqblu x'all-inqas li qatt ma ddikjara li prova jiftaħ kont bankarju. Friendo, jiena qedlek diġà. Mela, number one huwa iddikjara fid-Declaration of Assets tiegħu. Li prova jiftaħ kont bankarju. Li għandu din it-trust u l-assi tiegħu. Issa li wieħed li l-kumpanija l-konsulent finanzjarju tiegħu jara diversi options. Umbat wara dawk l-options imur għal triq li kalla tkun setup finanzjarja waħda Ministru, parti minn dik is-setup finanzjarja kellu jkun hemm kont għax irridu nkunu ċari. Mela, Konrad Mizzi rid jagħmel setup finanzjarju li kellha tinkludi wkoll kont bankarju ġewwa Dubai u qatt ma ddikjara dil-biċċa mis-setup finanzjarju li rrid li jagħmel sal-aħħar tal-vjaġġ tiegħu biex iwettaq dis-setup finanzjarju. Naqblu li qatt ma ddikjara li din is-setup finanzjarja rrid jiftaħ kont bankarju f'Dubai. Naqblu iva jew li għall-inqas fuq ir-raġuni għaliex meta inti tmur għand xi ħadd bħal meta inti ma kienx option separata però Ministru. Tibni dar u tmur għand perit u l-perit jgħidlek isma' tittamel tittapplikaw tittimxijaw tittamel inkwariżaw u mexa fuq il-parir tal-financial issa again biex ħadd ma jifhimni ħażin u niġi miskwadat. That was naive. Allura aċċettabbli li jkollok deputy leader tal-Labour Party naive. Le, mhux aċċettabbli di. Ministru tas-Saħħa u tal-Enerġija. Jien mhux qed ngħidlek. In-number 2. Ippermetti, mhux qed ngħidlek li Dottor Mizzi huwa naiv, jien qed ngħidlek li l-parir li ngħata huwa politika Brian Tonna, mhux ta' mhux qed ngħid, jien qed ngħid li ngħata parir finanzjarju li jista' jkun teknikament korrett, iżda politically naiv. Jien mhux qed ngħid li Dottor Mizzi naiv, anzi Dottor Mizzi jekk trid nagħmellek assessment tiegħu bħal kull persuna oħra. Il-perfezzjoni mhijiex qiegħda fil-persuni. Responsabilità ħadd ittieħed peress li kien naiv. Permettili ħansas. Dal-aqwa kabinet fil-istorja jkollok Ministri naiv, Ministru. Żgur l-aqwa kabinet, żgur li kabinet. Anke jkollok Ministri naiv. Nagħtu, permettili. Dwar kwestjoni tal-management and brokerage li semmejt inti. Dottor Mizzi spjega x'ġara l-bieraħ. Il-bieraħ Dottor Mizzi qal li l-kumpanija li akkwista għax hu ma kreax kumpanija ġdida fil-Panama huwa akkwista u xtara kumpanija li diġà kienet eżistenti. Minant l-ATC. U qal minant min. Huma marbuta ma' korruzzjoni nies li minant. Permettili, inti saqsejtni dwar tal-brokerage. U din hija standard clause li kienet fil-kumpanija li huwa xtara. Ukoll skont li qal Konrad Mizzi ma rajnihomx dawn il-karti. Le, mhux skont li qal Konrad Mizzi li ma rajthomx, però mhux dak li qal Konrad Mizzi biss, imma li qalu l-ġurnalisti internazzjonali li jagħmlu l-leakages. Ġifieri, jekk tara d-dokumentazzjoni kollha huwa indikat illi din il-raġuni tal-esistenza tal-kumpanija hija raġuni li ngħatat mal-kumpanija illi huwa xtra minant ħaddieħor. U Dottor Mizzi qal li raġuni u fil-fatt jekk tara il-papers, il-Panama Papers, huwa indikat ċar li hija kwistjoni ta' family planning. Li kollok trust mhix xi ħaġa ħażina, anzi xi ħaġa
li wieħed jista' jagħmilha. Kumpanija fil-Panama tefa'. U rrid jillinkja kont bankarju f'Dubaj ma' dak il-kumpanija Ministru. Mintikom Ministru di bis-serjetà ġifieri. Permettina xed qabel qed mhux desiderabbli li inti jkollok kumpanija l-Panama diġà qedta. Però li prova tillinkja ma' kont bankarju f'Dubaj. Li kollok ħawieġbek fuq li kollok trust mhix xi ħaġa la jiena ma nsibx diffikultà anke jekk issir barra minn Malta basta tiġi dikjarata u Dottor Mizzi ddikjara. Ma ddikjara l-prova jiftaħ kont bankarju ġo Dubaj. Dwar ta' Dubaj. Naqblu fuq għalik. Dwar ta' Dubaj jiena kif qed il-biera u qed illum. Inti meta tmur għand il-konsulent finanzjarju tiegħek u jtik il-pariri u jara diversi options dwar dak il-parira xi tiftaħ il-kont bankarju. Jekk ma għand konsulent finanzjarju mhux joqgħod fuq. Ma li xaħseb illi qatt fuq dak il-pariri li jiftaħ kont bankarju f'Dubaj. Il-linkjat ma' kumpanija segreta fil-Panama. Forsi rid jaħbi Ministru jiġik suspett li rid jaħbi xi ħaġa f'dawn l-affarijiet. Jekk ara inti dan kell u xtaq jimmaneġġja l-assi tiegħu u marant xi ħadd li jifhem fil-finanzi biex jgħinu jimmaneġġja aħjar l-assi tiegħu. Issa il-parir li ngħata huwa parir finanzjament korrett, però politikament naiv. Insomma dan inqabad. Ma kif iridu ma nqabadx għax iddikjara. Le ddikjara għax fuq qabel Ministru. Linkja kont bankarju m'hemmx flus ġo-trust imma hemm kumpanija segreta ġol-Panama li maħħaret il-linkja li maħħaret il-linkja kont bankarju Ministru. Tanti segreta li ddikjara. Le, ddikjara x'inqabad Ministru. Ma nqabad xejn, iddikjara fid-declaration of assets. U qatt ma prova jiddikjara wkoll li rid jiftaħ kont bankarju. Permettuli, le mhux wara. Id-declaration of assets inti timla. Lassi li. Ma di ma rajniex Ministru. Inti ma rajt tajt Ministru. Imma lin u qed toqgħod fuqu. Mela dan inqabad. U se qed toqgħod fuq. Ma nqabadx għax hekk huwa ddikjara minn qabel lassi li għandu. Ma nqabadx. Tant ma ddikjarax minn qabel Ministru. Illi mal-Inland Revenue Department ammetta li kiser il-liġi tant kemm ma nqabadx. Permettili dwar il-kwistjoni tad-dikjarazzjoni u għamel dikjarazzjoni. Issa kieku il-Partit Nazzjonalista rid jagħmel dan l-argument kien iħalli sal-preżentat tad-Declaration of Assets u jagħmel dak l-argument. Mela allura dak li qed tgħidu intom. Inqabad mill-medja fejn id-dikjarazzjoni tiegħu Ministru. Kellha tiġi pubblikata f'Marzu skont dak li qal il-Prim-Ministru. Ippermettuli. Le, ma nqabadx għax iddikjara fid-Declaration of Assets. Li ma raħat. It-trust tiegħu. Issa il-Declaration of Assets tiġi preżentata fit-time frames li trid il-liġi. Aħna għandna ministri fosthom Dottor Mizzi li huwa wieħed mill-aħjar ministri li qatt kellna fil-qasam politiku, mhux naiv u ġatlek il-parir finanzjarju li nata u l-fatt li aċċetta dak il-parir finanzjarju. Fuq xi ħaġa personali, aħseb wara fuq xi ħaġa politically naiv.